Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ u Chairperson tal-OSCE Ian Borg żar il-Moldova fejn iltaqa' ma' uffiċjali ewlenin, inklużi l-President Maja Sandu u l-mexxej fit-Transnistrija Vadim Krasnoselski sabiex jiddiskutu rwol ċentrali tal-OSCE fit-Transnistrian Settlement Process. Il-Ministru Borg kellu wkoll taħdidiet mal-Prim Ministru tal-Moldova Dorin Rekien, mad-Deputat Prim Ministru għar-Reintegrazzjoni Oleg Serebrien u Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin Mihaj Popsoj. Il-laqat fil-Moldova formaw parti minn programm intensiv ta' 3 ijiem għall-Presidenza Maltija tal-OSCE, b'aktar minn 30 impenn ma' awtoritajiet imsieħba tal-OSCE, mexxija lokali kif ukoll mas-soċjetà ċivili u organizzazzjonijiet reliġjużi. Din is-sena l-OSCE qed timarka 3 deċenji ta' appoġġ lil Moldova. Hawnhekk il-Ministru Borg qal li l-Presidenza ta' Malta tal-OSCE tappoġġja bil-qawwa soluzzjoni paċifika u komprensiva għal konflitt ta' Transnistrija u se tkompli tappoġġi lil Chisinau u Tiraspol għal soluzzjonijiet prattiċi għal komunitajiet kollha. Ma' r-Repubblika tal-Moldova għandna ħafna komuni fuq kollox il-mixja li narawhom ukoll madwar il-mejda fi Brussell u li naqdu magħna fl-Unjoni Ewropea. Kienet tema illi ma tlifx l-okkażjoni niddiskuti magħhom u waqt li huma entużjasti ħafna bid-deċiżjoni li l-mexxejja tagħna ħadu lura f'Diċembru jaraw kif anke Malta bħala pajjiż li issa qed jiċċelebra 20 sena minn dak it-tragward minn dak id-dħul fl-Unjoni ikun jista' jassisti u bekk anke nkomplu nsaħħu r-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. F'Chisinau id-delegazzjoni tal-Presidenza tal-OSCE Malta ltaqgħet ukoll mar-rappreżentant speċjali dwar is-sessi, Liljana Palihovici, biex tiddiskuti rwol importanti tal-missjoni tal-OSCE fil-Moldova fil-promozzjoni ta' drittijiet tal-bniedem u l-ugwaljanza bejn is-sessi.